Dan Igor, ġuvni ta' 15-il sena. Igor kien kollu xin. L-ewwel wild tiegħi. Kien tifel ċajtir. Il-kbir fost ħutu. Fis-sut minn kulħadd. Dejjem bid-daħqa f'wiċċu. Jien kollu jiċċajta u jien kollu jara ma minn ħajaqbad ferrieħ ħafna u. Dan Igor meta twielet. ta' Novembru, is-sibt filgħaxija. Igor ikun id-dar ma' ommu. Weddinaw. Beda jurina l-goals li bdew jagħmlu l-Liverpool dakinhar. Mbagħad qalli ma nidħol norqod għax għajjien. Qatt ma smajta dil-kelma għajjien minn ħalqu. L-ewwel darba li qalli għajjien. U ħriġt mill-kamra tiegħu saw barra. Għaddit minuta, nisma' ma ħareġ jiġri żgħir għalli ejja maxa u Igor mal-art. Jiena ħsibtu biex jiċċajtax. Għas kienu għaddew ġiex minuti. Nisma' ma u nisma' l-ħuħ ieħor jgħidilha ma ejja maxwa Igor mal-art. Kien ġiġa mitluf minn sensi it-tifel u bdejt jħassran xarbu u nollilu saqajh u ngħidlu kellimni. Jinsa dattant. Rajtu huwa għamel. U jittela fil, jittela ħuħsib u jittela nċempa l-ambulanza malaj. U ħad li xerba nifsietek. U f'daqqa u l-ħin qed nistenna qisni n-nifs ta' wara. Mhux ma ħadlix nifs ieħor. Bdejt ngħajjad u werżaq, tifel miet. Igor jittieħed l-isptar, imma kollu għal xejn. Fiċi le. Ta' ma żgħidx kien marit jew hekk f'tem ta' xahar jgħidulek li marit jew u jieħdu kera. Min kulħadd kien maħbub. Kulħadd isemmih. Anka s-ser tal-iskola għalinna ħalla u isqaqda għalinna. Ftit jibqabel il-funeral, Chantel, il-kuġina ta' Igor, toħlom li kuġinu għamiet. Qabel tard norqod. ġibni viżjoni. Qed narani l-funeral tiegħu. U qatt ma tkun ma
tkellimna fuq funerali u bdejt ngħidlu bambin. Dħili dal-ħsieb għax naf li ħajjiġri. U vera ġara. Il-lejl ta' qabel miet, Igor kien qiegħed jara television fis-sodda mommu. Il-ġimgħa konna din naraw Xarabank ġurnata qabel miet. U isa qalbi hekk mhix ħabbritni. Għax jiena dejjem iż-żgħir jirqod miegħi. U il-daw kont ħanejdilhom morru irqdu fil-kamra tagħkom ħajirqod Igor biss ħdejja. Ma bdejt infisdu hekk ħdejja. U marret għajnu bih. Igor kien jilgħab il-futbol u kien iħobb ħafna il-Liverpool. Sallum Filis, om Igor, għadha tistenna l-bina ġej id-dar. Għax din ħolma. Nistenniħ ġej ħabbat il-bib jew jajjatli minn kamra l-oħra.